Tara naqra kontradizzjoni fuq dak illi ġara u qiegħed isir. 100% u bla dubju ta' xejn, ġifieri aħna jiena fl-opinjoni tiegħi irridu nkunu pajjiż li niftħu l-bibien beraħ għall-eżerċizzju għall-isport. Nafu xi problema għandna ta' obeżità, mhux ħabba dera, kif ngħidu miljun darba hawnhekk aħna tlieta, però minħabba side effects tas-saħħa. U għastmat li jmutu madwar persuna kuljum f'Malta biss bl-obeżità biss. Issa kieku dal-ammont ta' nies kien qed imut b'xi ħaġa oħra noqgħodux nagħtu dettalji żejda. Min jaf x'għaw, min jaf x'paniku għaw. Imma pjaga illi aħna qegħdin l-ewwel fl-Ewropa tal-obeżità naraw x'nagħmlu kważi kważi biex iktar nagħlqula l-bibien. Issa nifhem ta' illi hemm argumenti li anka uħut minnhom fl-opinjoni tiegħi jagħmlu sens. Pero kif semmejt tajjeb fil-feature intom donnu dal-imbirek virus li ħansemmu l-virus jisu jażel il-postijiet. Ma nafux li huwa virus tan-nies. Allura fejn hemm in-nies ma jistax ikun dal-virus. Għalfej pereżempju post A, B u C. Nista' nidħol. Nista' nidħol. DF ma nistax nidħol. Meta ċirkostanzi ħafna drabi jkunu kważi identiċi. Tajjeb ġifieri ma qed nagħmel nejm ħażejna l-ħadd għax billi aħna konna wieħed minn dawk il-lajnija ħanu sa dik il-kelma ma jfissirx li għandu jaqlaħħa ħadd ieħor, anzi nemmnu fil-libertà tal-għażla. Naħseb il-bniedem huwa matur biżejjed li jista' jagħżel. Jiena nista' nieħu riskju, la mhux kollox riskju. Illum jiena biex ġejt għandkom hawnhekk minn naxxar saħallu qasoqgħod fi traffiku. U jkollok min ħareġ quddiemek bla doċċ u min miexi bil-mod. Il-triq biss hija riskjuża, mhux kollox riskju fil-ħajja. Mela jekk bniedem wara sentej tgħallem, esperjenza, sema' minn kollox u lil kulħadd. Għadna mhux sitwazzjoni se nagħmlu għażla fejn immur, ma' min immur u x'nagħmel, speċjalment jekk dak li nagħmel huwa tajjeb għal saħħti, speċjalment jekk nafu Romina illi l-immune system tagħna tant tbedna minn problemi, tant hija attarka tagħna minn ħafna mart. Mhux ta' min illi niftħu dak il-bibien beraħ għan-nies ngħidulhom anzi jiena rridek illi anke jekk ma tmux postijiet oħra x'ma tixtieqx, mura għamel l-eżerċizzju. Jista' jkun ġo studio, ġo ġim, fuq barra, bir-rota, id-dar. Inħeġġek, però għamilna sentej sfortunatament nisimgħu kważi kważi biss fuq id-distanza, fuq il-maskra u biżmien fuq il-vaċċin. Bħalli kieku dawk it-tlieta biss. Unsejna l-affarijiet l-oħra. Unsejna Affarijiet li huma priorità wkoll fil-ħajja tagħna. Hawn nies oħra li huma morda. U żviluppajna martiħor ta' apparti jiena fl-opinjoni tiegħi anke mill-nies nitkellem l-issues psikoloġiċi huma serji issa f'dal pajjiż u naħseb fl-Ewropa kollha. Repercussions ħajdumu magħna. Perkax jiena id-dispjaċir tiegħi li f'da sentej ffukajna fuq virus wieħed bħalli kieku jekk insolvu dik il-problema nkunu solvejna kollox. Ma naħsibx li tagħmel effett tajjeb ukoll anke l-saħħa mentali.